Il-kandidata tmexxija tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija derskomdu ferm meta mistoqsi jekk Simon Busuttil għandu x'iżomm is-siġġu parlamentari tiegħu la darba jinħatar kap ġdid. Taqbel ma dak li qal Dr. Mario Galli li Simon Busuttil għandu jirreżenja minn backbencher tal-Partit Nazzjonalista wans li ġeret kap ġdid, risposta definittiva iva jew lew raġuni għala. Imbagħad biex nifhem relazzjoni ma dak li għadni kif tħabbart bħala proposti llum. Delija li għandu l-impressjoni li għandu opinjoni fuq kollox ftit li xejn rid jitkellem dwar x'għandu jiġri minn Busuttil la darba ma jibqax kap. Mario Gallia li qed jappoġġja lil Delija għal ċaru tont li Busuttil għandu jwarrab, iżda Delija qal li teknikament assista jkollu opinjoni. Jiena ma nista' niddetta lil ħadd mill-pożizzjoni fejn qiegħed illum li qed nikkandida ruħi biex insir kap tal-partit. Teknikament jien laqqas biss għandi l-istatus li nitkellem fuqha. Delija tenna li Busuttil għad baqalu x'joffri, iżda fejn. Li nista' ngħid żgur hu illi l-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil għad baqalu ħafna x'joffri fil-politika. Kif ħajoffri dak irid jaraħu. U mingħajr ma kien mistoqsi speċifikament dwar hekk, Delija qajjem il-fatt li m'għandux siġġu fil-Parlament. B'mod indirett tenna li xi ħadd irid iċedih jekk jirbaħu għax il-partit irid jirrispetta d-deċiżjoni tat-tesserati. Żgur li naħseb li l-Partit Nazzjonalista wara li taħt Simon Busuttil stess wessa l-firxa demokratika ta' min jipparteċipa fil-ħatra tal-kap, jiġifieri l-kap m'hemmx għalfejn ikun mill-parlamentari eżistenti. Wessa l-firxa x'minflok disa kunsilli qed jivvotaw 1400, qed jivvotaw ukoll it-tessaret ukoll ċert li l-Partit Nazzjonalista fl-aqal tiegħu mbagħad wara li għamel dan ir-riforma huwa stess f'din il-leġislatura li għaddiet il-kmand, il-mandat, id-deċiżjoni ta' din il-firxa ta' nies tat-tesserati tagħna ħad tkun rispettata mill-Partit Nazzjonalista.